F'kollegament telefoniku l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela stqarr kif il-Gvern irid ikompli fuq il-kisbiet li saru fl-aħħar snin filwaqt li jkompli jġib bidliet pożittivi f'pajjiżna. Il-Prim Ministru stqarr kif fil-qasam tal-akkomodazzjoni qed tingħata lura d-dinjità lill-persuni permezz tas-saqaf fuq rashom. L-istatistika tgħinna nifhmu xi progress għamilna fl-2017. Kien hemm madwar 3,300 persuna fil-lista tan-nies jitolbu housing għand l-Awtorità ta' Djar. Taf kemm naqset illum? b'42%. Illum għandna 1,900 persuna. Progress illi seħħ saħansitra qabel ma jibdew jiġu allokati djar il-ġodda ta' akkomodazzjoni soċjali. Il-1 biljun f'nefqa soċjali issarfet f'aktar nies li ġew indipendenti mill-għajnuniet tal-Istat. Dr. Abela qal kif dan il-Gvern naqqas il-faqar bi pjan għaliex jara ħaddem l-ekonomija b'ruħ soċjali, semma kif sar investiment sabiex anke mijiet ta' familji ikollhom id-dar tagħhom iżjed aċċessibbli, filwaqt li oħrajn minn fuq il-lista ta' stennija sabiex ikollhom akkomodazzjoni spiċċaw sidin ta' darhom. Filwaqt li r-riżultat ta' A+ moti minn Fitch Ratings jimlik bil-kuraġġ, il-Prim Ministru qal li l-Gvern irid jibqa' ffokat fuq dak li bħala poplu rridu niksbu. Il-Prim Ministru Robert Abela qal kif dan ir-riżultat juri li pajjiżna ser ikun qed jitlaq minn bażi tajba sabiex issa jara fejn irid jasal fl-10 snin li jmiss, dan kemm fil-qasam ekonomiku iżda wkoll fil-qasam ambjentali. Il-Prim Ministru nota kif dwar il-ħolqien tal-ġid u l-impjiegi f'pajjiżna ilħaqna l-medja Ewropea iżda fadal ħafna xi jsir. Issa xirridu rridu nibqgħu mal-medja u ngħidu waqafna għamilna biżejjed u nistrieħu? Le, l-10 snin li ġejjin id-deċenju li jmiss irid ikun dak li joħodna biex insiru ċentru ta' eċċellenza. B'kuntrast ma' dawn il-kisbiet u s-sentiment tal-poplu, innota kif waqt il-konferenza tal-President ta' Malta li ġiet fit-tmiem għall-ġimgħa spikkat in-negattività ta' Bernard Grech li mbagħad sarfet f'nuqqas ta' fiduċja fl-oppożizzjoni. Filwaqt li Bernard Grech qal li dan il-Gvern berba' il-flus, Fitch qed tgħid kompletament il-kontra. Il-Prim Ministru qal kif huwa għadu ġej minn Kunsill Ewropew b'mexxejja li faħru lil Malta wara li kisbet l-immunità kontra l-coronavirus u f'Malta stess issib kap tal-oppożizzjoni li m'għandu l-ebda kelma pożittiva dwar pajjiżna. Nissegwih, rawh, saqsin id-domandi, imqar kumment pożittiv wieħed dwar dak li rnexxilna nagħmlu flimkien f'dal-aħħar xhur. Ma kellux xi jgħidilha. Dil-kelma xtaqta kelma pożittiva maqar waħda, mhux għall-Gvern, lanqas għalija. Iżda għan-nies għal dak l-eluf kollha li taw ħajjithom f'dal-aħħar xhur, taw kull fark enerġija li kellhom biex pajjiżna wasal fejn wasal illum. Il-Prim Ministru temm jgħid kif filwaqt li Bernard Grech għal Gvern Laburista ftit fadallu fil-Gvern dik id-deċiżjoni hija biss fidejn in-nies, iżda sakemm dan il-Gvern ikompli jgawdi l-fiduċja tal-poplu, il-ħidma ser tkompli favur il-Maltin u l-Awċin.